Mill-Evanġelu skont San Mattew, f'dak iż-żmien Ġesu qal din il-parabola lid-dixxipli tiegħu. Għax dan bħal wieħed li jkun se jsiefer u jsejjaħ lil qaddejja tiegħu u ħallilhom ġidu f'idejhom. Lil wieħed ta' 5 talenti, lil ieħor 2 u lil ieħor 1, kull wieħed skont il-ħila tiegħu u siefer. Dak li kien ħal 5 talenti mar minnu fih iħaddimhom u qala 5 oħra. Hekk ukoll dak li kien ħa 2 qala 2 oħra. Iżda dak li ħa wieħed mar iħaffer fl-art u ħeba l-flus. Sidu. Wara ħafna sid dawk il-qaddejja reġa' lura u beda jagħmel il-kontijiet magħhom. Resaq qudiemu dak li ħal 5 talenti u ġiblu 5 talenti oħra. Qallu Sinjur 5 talenti ħallejt li f'idejja, hawn naraħ. Għallajt 5 oħra. Qallu Sinjur, sewwa għaddej tajjeb u fidil. Jien kont fidil fil-ftit u jien se nafdalek fuq ħafna, ħanafdak fuq ħafna, idħol flena ta' sidek. Resa wkoll dak li kien ħal 2 talenti u qallu, Sinjur, 2 talenti ħallejt li f'idejja, hawn ara. Lajt 2 oħra, qallu Sinjur, sewwa għaddej tajjeb u fidil. Jien kont fidil fil-ftit u jien se nafdak fuq ħafna, idħol flena ta' sidek. Iżda resa wkoll dak li ħal talent wieħed u qal, Sinjur, lilek nafek bħala raġel aħrax, taħsad fejn ma żrajtx u tiġbor fejn ma xerriġ. Bżajt u mort ħbejt it-talenti tiegħek fl-art. Hawn nara għandek dak li hu tiegħek. Qabes is-Sinjur u qal, għaddej ħażin u għażin. Kont taf li jien naħsad fejn ma żrajtx u niġbor fejn ma xerriġ, mela kien imissek mort qed flus il-bank biex meta niġi kont immur niġborhom bl-imax. Ħudulu mela t-talent u għatuh lil dak li għandu l-10 talenti, għax kull min għandu jingħatalu u jkollu żejjed ukoll. Iżda min m'għandux jittieħidlu saħansidra dak li għandu u lil dan il-qaddej bla fejda itfuh il-barra fid-dlam, hemmhekk ikun hemm il-biki u t-teżżiż ta' snien.